Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kont qed naħseb u ngħid, min jaf kemm għandkom ġugarelli. Tista' tgħid li jeżistu miljuni ta' ġugarelli differenti. U kontu tafu li fl-antik, meta l-bużnanna kienet għadha żgħira, dawn il-ġugarelli kollha ma kinux jeżistu. Illum il-ġurnata mdorrijin b'ġugarelli ta' kull forma u kull daqs li tista' timmaġina. Żiżi, tetu u Nunu qegħdin fil-kċina, qed jieħdu ftit te u biskuttini. Magħhom hawn in-nannu Mario ukoll. Illum ma jistgħux joħorġu jilagħbu barra quddiem ir-razzett għax qed qattar ix-xita. Sadattant, in-nannu Mario għandu kaxxa żgħira tal-kartun. Donna kienet xi kaxxa ta' żraben din. Mill-kaxxa, in-nannu Mario qed joħroġ xi ritratti antiki ħafna ħafna u qed jurihom lil Żiżi u sħabha. Ritratti ta' meta n-nannu Mario kien żgħir. Nunu malar jibda jistaqsih waħda f'waħda x'kienu jilbsu fl-antik u biex kienu jilagħbu. In-nannu Mario malar jibda jitbissem u jirrakkontalhom li meta kienu żgħar u uħutu ma tantx kellhom ġugarelli mhux bħallhom. Tetu jistaqsih kif tista' tieħu gost mingħajr ma jkollok ġugarelli. In-nannu malar jirrakkontalu kif huma kienu jilagħbu u jifirħu b'kollox. Daqqa b'xi bodvoj tal-ikel, jew b'xi pupu taċ-ċarruta li tkun ħititilhom il-mamma tagħhom, jew b'xi logħba li jivvintaw bejniethom. Ara, f'dan ir-ritratt hemm in-nannu qed jilgħab b'dan iċ-ċirku tal-landa. In-nannu jgħidilhom li kienu jitfgħu daċ-ċirku tal-landa u joqogħdu jiġru warah bil-lasta u jippruvaw iżommu ħaddej u ma jwaqqawx. Tetu oġbitu din-logħba u anka Nunu. Araw dan ritratt, in-nannu u sħabu fih qed itajru tajra fil-għoli ħafna ħafna. Tetu jgħidilhom li jixtieq ikollu tajra u jekk ikollu waħda tant itellaħħa fil-għoli li tolqot il-qamar u tmiss il-kwiekeb. Il-laħwa tetu kemm timmaġina? Tafu x'inhu dan? Dan it-trak kien l-unika ġugarell tan-nannu tiegħi. Antik ħafna. Fl-antik ħafna mill-ġugarelli kienu jkunu magħmula mill-landa jew mill-linjam. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.